Qed iqumu sensiela ta' mistoqsijiet dwar il-kuntratt tal-bini amministrattiv il-ġdid tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar. Għal dan il-bini l-Kunsill Lokali mmexxi mis-Sindku Nazzjonalista Graziella Galea, bint l-eks Ministru Censu Galea, kien ħareġ setta pjanti. Iżda minflok ma żamma dawn il-pjanti l-Kunsill għażel li jmur l-uffiċċju ġdid. Dan l-uffiċċju ġdid huwa inqas aċċessibbli għar-residenti tal-lokal u se joħloq problemi ta' parkeġġ għar-residenti tal-madwar. Fl-istess ħin il-maġġoranza nazzjonalista mexxiet fuq dan il-proġett mingħajr ma kkonsultat mal-istess residenti. Dawn l-uffiċini ġew mikrija mill-Kunsill għal 5 snin għal 18,500 euro fis-sena. U waħda mill-kundizzjonijiet kienet li jsiru xogħlijiet sostanzjali ta' manutenzjoni fuq dawn l-uffiċini. Wara 5 snin il-Kunsill jista' jagħżel li jixtri dan il-bini għas-somma ta' 800,000 euro oħra. Il-Kunsilliera tal-Partit Laburista f'San Pawl il-Baħar ma qablux mal-mod kif imxiet il-maġġoranza nazzjonalista fuq dan il-każ. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar dan waqt żjara li għamel f'Buġibba bħala parti mill-kampanja l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-10 ta' Marzu. Bla dubju ta' xejn għall-ignoranza tagħna ikkwexxinjat il-mod ta' kif ġie negozjat dan il-ftehim, il-kwexxinjat għajmet mistoqsijiet dwar kemm huwa fl-aħjar interess tal-lokalità li saru dawn l-affarijiet. L-uffiċini l-ġodda se jkunu inawgurati mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-jiem li ġejjin lejliet l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fl-10 ta' Marzu.